Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Gvern għandu jbiddel l-attitudni dwar it-tħaddim tal-att dwar il-libertà tal-informazzjoni. Dr. Grech qal dan waqt l-ewwel Forum Nazzjonali dwar il-Midja u l-Informazzjoni f'Malta imtella fil-Parlament mid-deputati nazzjonalisti Karola Aquilina u Claudette Buttigieg u bl-appoġġ tal-Speaker Angelo Farrugia. Akkuża li l-Gvern li qed iġib kull skuża biex ma jagħtix l-informazzjoni u jżomma sigrita seħ inaċċettabbli li l-ġurnalisti jirrikorru l-qorti biex jiksbu informazzjoni fidejn il-Gvern u li jibqa' jitnikker biex jagħtiha fil-ħin anke meta l-qrati tordnalu biex jipprovdiha. Għalli għandna sitwazzjoni gravi fix-xandir pubbliku għalli l-PBS għadu qed jintuża biex jaħbi l-verità u jċaħħat lil min ma jaqbilx mal-Gvern mid-dritt li jsemma leħnu. Għalli wasal iż-żmien li l-PBS isir tassew xandir nazzjonali bi struttura serja u indipendenti mill-Gvern tal-ġurnata. Sostna li jrid xandir nazzjonali li jgħid il-verità kollha u mhux jgħid biss dak li jaqbel għall-Gvern għax min imexxih moħħu biex jaqdi lill-Gvern. Fakkar fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u qal li l-Gvern ma tallem xejn minn dan l-episodju. Minkejja li saret inkjesta pubblika, il-Gvern għadu sa issa, sal-lum, ma wettaq l-ebda waħda mir-rakkomandazzjonijiet li għamlu it-tlet imħalfin. Minkejja li ressaqna abbozzi ta' liġi u saħansitra ivvutaw kontrihom. Fil-bidu ta' sessjoni il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li Malta kienet l-ewwel stat membru Ewropew li daħħal id-direttiva antislab fil-liġijiet tiegħu. Spjega li b'dan il-pass jista' jerġa' jiffoka fuq l-abbozzi ta' liġijiet li ressaq fil-bidu tal-leġislatura biex joffri aktar protezzjoni lil ġurnalisti. In-not osservazzjonijiet ta' bosta fosthom professjonisti legali li staqsew dwar l-inadekwatezza tar-rimedju tal-libel ċivili u l-limitu tad-danni li kien stabbilit 28 sen ilu. Esprima d-dispjaċir li l-Gvern għadu ma ġixxix b'mod b'saħħtu biex jipproteġi nies fosthom żgħażagħ li sfaw vittmi ta' dawk l-abbużi mill-libertà tal-espressjoni. Fakkar kif il-qorti sabet li l-ex-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi ħati li mala fama li deputat laburista Carmelo Abela. Appella biex forums bħal dawn jiġu organizzati mill-Speaker sabiex ikunu aktar rappreżentattivi tas-soċjetà. Il-forum kien indirizzat ukoll mill-Speaker Angelo Farrugia li staqsa hawnx sistema li qed tiggarantixxi li dak ippubblikat hux dejjem fatwali. Qal li l-midja tkun l-għajnejn u l-widnejn tal-pubbliku u mhux strument tal-għanijiet oħra. Għal-forum attendew diversi persuni b'interess fis-settur fosthom akademiċi, professuri, l-Għaqda Repubblika, ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti fosthom TVM News u deputati.